Pazjenti li jmorru l-isptar Mater Dei bħalissa qed jiffaċċjaw problema ġdida għal saħħithom, mhux għaliex hemm mediċini out of stock, iżda propju għaliex issa hemm anki l-envelopes li fuqhom jintbagħtu r-riċetti tal-mediċini out of stock. Din il-problema qed tolqot pazjenti li jieħdu d-demm u li jintbagħtilhom bil-posta il-ktieb li fuq jkunu stipulati l-mediċini li jridu jittieħdu. Hekk kif din il-ġimgħa l-awtoritajiet tas-saħħa naqsu milli jibagħtu dawn il-kodba u l-pazjenti ma rċevewhomx, l-istess pazjenti ċemplu l-isptar biex jaraw x'in id-diffikultà. Dan l-istazzjon tkellem ma' pazjenta li għaddiet minn din l-esperjenza. Jien għandi kondizzjoni kelli trombozis, ġiex trombozit u stroke. Wara f'Marzu di sararet u poġġewni fuq l-warfarina. Il-pazjenti jirċievu d-dettalji mill-isptar. Jiena rrid imur l-isptar b'dartej fix-xahar biex jaħdu l-demm biex ituni il-count tad-demm kemm hu biex ituni d-doża tal-warfarina. Irrid nistenna r-riċetta mal-ktieb biex nara x'doża żajtuni għax dik dejjem tinbidel. Qabel ma nirċiev il-ktieb u l-prescription jien ma nistax pinnoli. Problema li teffettwa sew lill-pazjenti. ċempil ta' ġdid darba ma ċempil li fuq il-mobile biex jgħidu li x'kien il-count tad-demm u għat ngħidha mhux is-soltu, ċempilt, u bat wara 4 sigħat il-Mater Dei, il-ACC, u kellimt il-supervisor tagħhom. U għalli m'għandniex envelopes. Għatla kif se nkun naf id-doża u għatgħalli mill-ewwel. Ma titwemminx ir-raġuni li l-pazjenti qed jingħataw mill-awtoritajiet tas-saħħa. Għax allura m'għandhomx envelopes allura ma jgħidulix, iċempluli, jgħiduli xejn. Il-konsegwenza ta' din is-sitwazzjoni fuq il-pazjenti hi waħda gravi. Konsekwenza issa li għandi meta jtuk trombożi id-demm għax ikun maqut ħafna u jkollok il-blockage. Li ġrali kelli blockage kbir u tani trombożi. Meta tuħu l-warfarina dik traqalek id-demm jew tħaxxinlek id-demm. Għalhekk id-doża dejjem differenti. Di hawnhekk il-prescription li batuli, allura rrid imur bdejjin meta nirċiev il-ktieb di tiġi mal-ktieb. Hekk m'għandix il-ktieb ma nistax ikolli di. U d-darba ma ġi xejn. L-aktib u l-għadi u pinna li ma baqalix. Issa jekk ma toħoġ il-warfarina, id-dem jista' jkun irqiq, jista' jiġi ilma u daqshekk, tispiċċa. Issa ma nafx se nagħmel, ma nafx, qabel ma nirċiev l-ktieb ma nista' nagħmel xejn. Dan il-każ jikkonferma s-sitwazzjoni li hemm fl-isptar u li żviluppat fl-aħħar xhur, sitwazzjoni li jferm il-bogħod mill-wedi li saru lill-pazjenti.